Fit-triq ħal-qormi triq arterjali f'Ħal-Farruġġ numru kbir ta' residenti huma urtati dwar in-nuqqas ta' komunikazzjoni u l-atteġġjament tal-awtoritajiet li mingħajr ebda konsultazzjoni Transport Malta bdiet xogħlijiet fit-triq bil-konsegwenza li se jitneħħew numru ta' spazji ta' parkeġġ. Residenti mill-lokalità ta' Ħalluqa tkellmu ma' Net News u lmentaw dwar il-mod kif sar ix-xogħol fejn mingħajr ebda forma ta' avviż bdew jaqilgħu il-bankina li tifret it-triq prinċipali minn Mass Service Road bil-karozzi pparkjati. Barra minn hekk, ir-residenti li huma affettwati minn din id-deċiżjoni li jitneħħew numru ta' spazji ta' parkeġġ tkellmu ma' numru ta' awtoritajiet biex jilmentaw dwar din is-sitwazzjoni u fost l-oħrajn tkellmu mal-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa. Skont dawn l-istess residenti urtati jidher li l-Kunsill ma kienx infurmat b'dawn ix-xogħlijiet, iżda aktar tard is-Sindku tal-lokalità John Xkembri wieħed li se jitkellem mal-awtoritajiet biex jinstab post alternattiv fejn ikunu jistgħu jipparkjaw ir-residenti. Madankollu, ix-xogħol sissa għadu għaddej.